Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jara li jkollna awtorità tal-ippjanar li tippjana. Naraw x'inhuwa il-carrying capacity ta' kull lokalità tal-Gżira Ewċija wkoll. Li nagħtu każ il-kwalitajiet speċjali ta' Għawdex, l-istorja ta' Għawdex, l-arkitettura ta' Għawdex, il-ġid naturali ta' Għawdex. Mhux inħallu kollox għal rieħu. Ekwiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li saret fis-Sannat Għawdex immexxija mill-ġurnalist Owen Tewma fejn spjega kif meta l-iżvilupp ma jkunx bilanċjat dan iħalli impatt negattiv immens. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li Għawdex taħt Gvern Nazzjonalista se jibqa' miex il-qudiem, però l-iżvilupp ikun wieħed bilanċjat u sostenibbli. Taħt Gvern Nazzjonalista maħniex se nkunu qegħdin nitkellmu fuq kontroll, aħna qatt ma konna il-partit tal-kontroll, aħna dejjem konna il-partit li mexxa lil pajjiżna l-qudiem f'kull aspett. Il-partit tal-kontroll dejjem kien il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista li ma jafdax lin-nies u li jikkontrolla lin-nies. Minnaħa l-oħra Gvern Laburista issa qed joħloq liġijiet fejn min jabbuża mill-liġi ikompli jagħmel li jrid u l-burokrazija tispiċċa tkisser lil min jimxi skont il-liġi. Ħankunu qegħdin inbidlu il-mod kif jittieħdu id-deċiżjonijiet. Billi d-deċiżjonijiet ma jieħodhomx min għandu interessi personali, imma l-liġi id-deċiżjonijiet jieħduhom dawk illi għandhom l-awtorità u l-kapaċità, il-kompetenza għalhekk importanti li npoġġu nies kompetenti jieħdu d-deċiżjonijiet biex jaraw l-interessi ta' kulħadd imħarsa. Bernard Grech sostna kif għall-Partit Nazzjonalista mhux aċċettabbli il-vapur tan-Niklaus u dan il-vapur jieqaf jaħdem taħt Gvern ġdid Nazzjonalista. Mhux hekk biss, però Gvern Nazzjonalista jwieħed ukoll vapur dedikat biss għall-merkanzija. Għawdex ta' Gvern Nazzjonalista se jkollha ukoll mhux biss vapur ieħor, ma vapur ieħor għall-merkanzija, se jkollha port ikbar u se jkollha wkoll triq oħra alternattiva. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-istat diżastruż tat-toroq f'Għawdex, riżultat tan-nuqqas ta' investiment minn Gvern Laburista. Dam differenza Gvern Nazzjonalista li jagħmel l-investiment li hemm bżonn biex it-toroq ikunu ta' kwalità u jservu fit-tul. Mhuwiex aċċettabbli illi fejn jitlu anki t-toroq f'Għawdex nibqgħu bla investiment. Gvern ġdid Nazzjonalista ser ikun qiegħed jinvesti fit-toroq f'Għawdex kif għamilna fil-passat u mhux kissjieta. Mhux kissjieta. Għax kissja biss ħafna drabi mhux biżżejjed. It-toroq fejn hemm bżonn irridu jinqalgħu mill-qiegħ u jridu ikunu toroq ta' kwalità li jservu. Dan fil-waqt li tkellem ukoll dwar il-ħiliet taż-żgħażagħ Ħawċin u dwar kif dawn iħossu li m'għandhomx biżżejjed opportunitajiet u sostna li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen li dawn huma l-futur u l-preżent ta' pajjiżna. Iż-żgħażagħ Ħawċin jien irridhom ikunu mal-aqwa żgħażagħ Ewropej, mal-aqwa żgħażagħ Maltin, għaliex m'għandu jkun hemm xejn illi jxekkilhom. Settur ieħor li tkellem fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien is-settur tas-saħħa f'Għawdex u kif il-Gvern ta' Bela anke hawn falla u tilef kull kredibilità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li bħal dejjem Gvern ġdid Nazzjonalista jemmen fil-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex għax id-deċiżjonijiet jittieħdu aħjar meta kulħadd jaħdem flimkien. Dan huwa partit illi jemmen f'Malta żagħżugħa. Dan huwa partit illi jemmen f'Malta u f'Għawdex. Dan huwa partit li jemmen fil-Malti u fl-Awċi. Dan huwa partit illi jemmen fih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien qiegħed iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Franzien Muscat, Damien Spiteri, Pascal Saliba, Karl Buttigieg, Kevin Kurmi u Jeremy John Healey, kunsilliera żgħażagħ Ħawċin.